Bit-tnaqqis fil-prezz tal-petrol imħabbar matul ix-xahar ta' Jannar, il-konsumatur Malti se jkun qed iħallas 4.5% anqas minn dak li kien iħallas f'Settembru li għadda. Madankollu dan it-tnaqqis huwa ferm aktar baxx mit-tnaqqis li kien hemm fil-pajjiżi membri fiż-żona euro fl-istess żmien fejn il-medja tar-roħs kienet ta' 7%. Dwar il-prezz tad-diesel is-sitwazzjoni ifermar, dan għaliex fil-waqt li l-konsumatur Malti beda din is-sena jħallas 1.5% aktar minn kemm kien iħallas f'Settembru, fiż-żona euro l-konsumaturi qed iħallsu 4% inqas. Id-differenza fil-prezz tal-petrol u tad-diesel fl-aħħar xhur f'pajjiżna ma tirriflettix ukoll id-differenza fil-prezz internazzjonali tal-petrol u tad-diesel. Bejn Awwissu u Diċembru tas-sena li għaddiet kemm il-prezz internazzjonali tal-petrol kif ukoll tad-diesel roħos. Iżda dan ir-roħs ma kienx rifless ukoll fil-prezz li qed iħallas il-konsumatur Malti. Fil-fatt fil-każ tal-petrol, il-prezz f'pajjiżna naqas b'4.5%, iżda internazzjonalment il-prezz roħos b'18%. Min-naħa l-oħra fil-każ tad-diesel, il-prezz għall-konsumaturi Maltin żdied b'1.5%, minkejja li internazzjonalment il-prezz roħos b'10.5%. Il-prezz internazzjonali taż-żejt jammonta biss għal 45% tal-prezz tal-petrol u tad-diesel li jħallas il-konsumatur Malti. Il-55% l-oħra tal-prezz huma kollha taxxi imposti mill-gvern.